Riċerka ta' 3 snin minn grupp ta' riċerkaturi waslet għal studju dwar il-fdalijiet tat-tieqa ta' Dwejra li kkollassat f'Marzu ta' 5 snin ilu. Lan ta' din ir-riċerka kien li jkun hemm għarfien aħjar tal-waqa ta' din it-tieqa u li jirrekordja l-istat preżenti tas-sit taħt l-ilma. Dan hekk kif il-ġebel taħt l-ilma jaf jinbidel iżjed minħabba il-proċessi naturali. Biex saret din ir-riċerka immexxija mill-Professur Joseph Caruana mid-Dipartiment tal-Fiżika u l-Istitut għax-Xjenzi Spazjali u l-Astronomija fl-Università ta' Malta ittieħdu eluf ta' ritratti dettaljati u ittieħed kejl taħt l-ilma. B'hekk imbena mudell tridimensjonali ta' il-baħar u l-fdalijiet mit-tieqa ta' Dwejra. Fil-jum meta waqgħet it-tieqa ta' Dwejra kien maltemp qawwi u b'hekk huwa inqas iċ-ċans li jkun hemm xhieda tal-waqa tal-arkata naturali. Il-Professur Joseph Caruana qal li din ir-riċerka tat opportunità lir riċerkaturi sabiex jistudjaw il-fdalijiet u anke jaraw kif seħħet il-waqa'. Irrimarka li dan ix-xogħol qed joffri għarfien dwar kif seħħ dan l-avveniment. Ġie spjegat kif taħt il-baħar il-fdalijiet ġew studjati permezz ta' apparat li nbena apposta għal dan ix-xogħol, kameras u dawl li ġew armati fuq skuter. B'din ir-riċerka ġie kkonfermat kif il-baża tieqa ddgħajfet kien dan li wassal biex il-pilastru ċeda u nqasam fit-tnejn. Il-pont li fuqu kienu jimxu ħafna nies tilef is-sapport tal-pilastru, waqa' u tfarrak. Il-mudell tridimensjonali jista' jservi bħala gwida għall-għaddasa li jżuru s-sit kull sena biex jesploraw il-fdalijiet li baqa' mit-tieqa ta' Dwejra. Dawk li ma jinżlux jozzu issa għandhom ukoll l-opportunità li jaraw x'hemm taħt il-baħar permezz ta' dan il-mudell li nħoloq.